Fawla 22 kompla l-ġuri ta' Jurgen Fenek fejn il-ġurati raw l-interrogazzjoni li saritlu mill-pulizija wara li ġie arrestat f'Novembru tal-2019. Fenek ċaħat li kien il-moħħ wara qtita Daphne Caruana Galizia u xejn ir-responsabilta fuq Keith Schembri. Fija prova jgħid ukoll li xadda mijiet ta' eluf ta' euro lil Milvin Teuma l-intermedjarju fil-qtil. Fil-filmat Fenek allega li Schembri kien ilu mill-2014 jitolbu jsib lil xaħat biex jeles minn Caruana Galizia. Għalli fl-2015 Schembri kien sab persuna biex twettaq il-qtil u ħallas 30,000 euro. Madankollu qal li l-pjan sfaxxa, skont Fenek id-diskors reġa' qam fl-2016 waqt ikla fir-razzett tiegħu f'Ħażebbuġ fil-preżenza ta' Teuma. Fenek sostna li wara li kla Teuma qallu din malajr neħilsu minna. Ftit wara qal li Teuma informah li kien sab min iwettaq il-qtil u li l-prezz kien ta' 120,000 euro. Għalli kellem li Schembri li għan legatament qallu biex imexxi. Fenek ammetta li ta' 50,000 euro lil Teuma, iżda insista li l-ħlas ma kienx biex isir il-qtil. Ammetta wkoll li fl-okkażjoni oħra ta' 150,000 euro. Meta l-investigaturi staqsew jekk dawk kienux il-flus għal-qtil wieġeb li hekk kien qal Teuma, iżda ma rridx jidħol aktar fil-kwistjoni. Kollox Fenek qal li Teuma ħadu mal-400,000 euro. Sostna li kien jagħti flus għax kien qed jirrikattaħ bir-recordings u biex jipproteġi lilu nnifsu u lil Schembri. Qal li Teuma kien poġġar ma tan-nar fuq mejda qudiemu der qrib l-iskola ta' wliedu darba batlu ritratt ta' martu li lidlu bil-kliem kemm għandek tfal sbieħ. Iżda wara li ntemm il-filmat l-ispettur Kertzara qal lill-ġurati li l-pulizija investigat dawn l-allegazzjonijiet u ma sabitx li Fenek kien qed jiġi meddet. Qallu wkoll li fir-recordings Fenek ma stamax jibża minn Teuma. L-ispettur Zara xiet ukoll li mill-investigazzjoni ma riżultax li Fenek kien ipprova jwaqqaf il-qtil diversi drabi kif sostna fl-interrogazzjoni. Fenek ċaħat il-verżjoni ta' Teuma li kien ordnalu joqtol lil Caruana Galizia f'laqgħa f'Porto Maso minħabba storja dwar Zio Ħrej. ċaħat ukoll li kien waqqaf il-pjan qabel l-elezzjoni tal-2017 u taħ il-permess biex ikompli wara. L-ispettur Zara remarka wkoll li fil-waqt li Fenek qal li l-pjan preċedenti reġa' beda fl-2016, il-mowal sigreti marbuta mal-każ inxtelu l-ewwel darba f'Awwissu tal-2017. Parti oħra tal-interrogazzjoni fukat fuq żewġ laqat li Fenek qal li kellu mal-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Fenek allega li Muscat staqsih jekk kienx jafda lil Teuma u jekk Schembri kienx jissemma fir-recordings. Sostna wkoll li Muscat afżaħdu għarrejt fuq Teuma u qallu biex iħejjel lil Melvin ħalli ma jinstab xejn. Fenek iċċara li ma kienx qed jallega li Muscat kien involut fil-komplott jew li kien jaf bih qabel il-qtil iżda li sar jaf wara. L-ispettur Zara iżda indika inkonsistenza dwar il-laqgħa li Fenek qal li kellu ma' Muscat fil-Grienti. Rifera l-messaġġ li Muscat bat lil Fenek meta staqsih jekk kienx ħa pjaċir. Fenek wieġbu iva u żied jgħidlu inti l-ħin kollu mdawwar min-nies u jiena mistħi. L-ispettur Zara qal li din tindika li l-konversazzjoni privata li Fenek qal li kellu ma' Muscat ma saritx. Dur il-ġurnata tal-arrest Fenek allega li Schembri u t-tabib Adrian Vella kienu fassu pjan biex jieħduh lejn it-Tunisija waqt li hu kien jaħseb li se jirawdex. Insista li ma kellux intenzjoni li jaħrab. Qal ukoll li permezz ta' Vella nata karta dwar x'kellu jgħid biex jitlob il-proklama. Kien f'dak il-mument sostna Fenek li ħass li Schembri itradih. Dwar dan l-ispettur Zara xed li Schembri u Vella ċaħdu li kienu huma li ranġawlu biex imur farmhouse f'Għawdex. Vella qal li Schembri lanqas kien jaf li kellu farmhouse f'Għawdex. Madankollu Vella konferma li kien hemm pjan biex Fenek isib tim legali. L-ispettur xed ukoll li Vella ma konfermax l-allegazzjonijiet ta' Fenek li taħ skript f'isem Schembri għax Vella qal biss li taħ set ta' dokumenti. Fit-tmiem l-interrogazzjoni Fenek qal li kien lest jikxef dak li sejjaħ cover-up u li kien talab konfront ma' Schembri, Vella u Teuma. Id-difiża aktar tard qajmet punti legali dwar ix-xhieda ta' Kertzara li mħallef Edwina Grima u bissiet lill-ispettur li seta' jispjega x-xogħol investigattiv li wettaq iżda ma setax jagħmel evalwazzjoni tal-provi. Meta komplet is-seduta l-ispettur Zara kompla fejn ħalla u nota aktar inkonsistenzi fl-istqarrija ta' Fenek. Għalli Fenek kien qalli lejn l-aħħar tal-2016 kienu użaw burner phones iżda l-analiżi turi li f'dak iż-żmien ma kien hemm l-ebda attività fuq dawn il-mobiles. Irriferu wkoll sensiela ta' chats fuq WhatsApp bejn Teuma u Fenek. Il-prosekuzzjoni talbet biex tesebixxi chats bejniethom li ttieħdu minn signal jumejn qabel l-arrest ta' Teuma. F'waħda minnhom Teuma talab lil Fenek biex ikellem lill-kummissarju biex issibu binta ma jiġux arrestati fir-rejd. Hawnhekk Fenek wissieħ biex jassigura li kollox ikun nadif. Zara kompla jixed dwar il-flus li tħallsu l-qatila għalli l-ammont li semma Fenek fl-interrogazzjoni ta' 450,000 euro kien jaqbel ma dak li qal Teuma.